Fis-26 ta' Novembru l-Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija biex jħabbar li Simon Buzuttil seri murġi ma l-Australja ħalli indirizza konferenza dwar id-diabete. Fl-istqarrija nat li Simon Buzuttil kien seri kollu għatta la ma' persuni distinti u komunitajiet Maltin. Ma kollu f'din l-istqarrija mkien ma' jnat li zjara fl-Australja kienet ser tkun qed tiġi finanzjata mill-miljonarju Malti Australjan Harry Kalleja fl-Australja kallija u għame li forma parti mill kultura tal-underground jġifiri kriminalità organizzata. Kallija ilu jiex l-Australja għal diversi snin. Tella fi zmin il-li Kings Cross Sydney kien maruf sewa l-korruzzjoni u xirit uffiċjali tal pulizija Kien sitta ħafna klaps fl-Australja u fl-2012 u għas semma fkas għawita korruzzjoni. F'dak iż-żmien l-Awstralja kien qed jiġi investigat kasta ta' korruzzjoni b'rabta ma' deals fuq xirita ta' faħambi liħta madwar 100 miljun dollaru. Il-każ tant kien serju li mbagħad spiċċatela għoddim Kummissjoni Indipendenti kontra l-korruzzjoni mwaqfa skont l konti regolamenti tal-Qorti Suprema fl australja F'xieda li ngħatat għoddim din il-Kummissjoni kallejja isemma bħala l-persuna li jislef il-flus b'rata ta' u għolja ħafna. U kien il-persuna li selle fil flus biex tinxtara propieta f'nof-swit għalli kunu aġevolati id dil zilleġiti dwar il-faham. F'Malta kalleja u ibnu u tal-kumpanija Veduta Estates Limited, li qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali irċevet permess biex t'ikkonverti konverti s-sit tal-eks ta' Farsins fil ħamrun faktar minn 200 appartament, 200 garax, parketch, spa u ġnin.